Taqbel li l-Ministru Bonnici ma jieħux il-każ ta' Caroline Farrugia Frendu quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja? Jien għandi fiduċja fil-Onorevoli Owen Bonnici. Taħsebx mhux fiduċja għandek? Mela, jien għetlet, thank you. Taħseb li għandu jressaqa? Grazzi. Ja fil-proċedura ħafna iktar minnkom. Taqbel miegħu inti? Ma tafix inti l-proċedura ġifieri? Il-fiduċa sjafa u bonni. Mhux fiduċja jekk taqbilx. Jiena naħseb illi flimkien mal-Prim Ministru Muscat u d-Deputat Prim Ministru Louis Grech. Taqbel li għandha titressa quddiem il-Kummissjoni iva jew le? Dik hija l-prerogattiva. L-opinjoni tiegħek bħala membru tal-Kabinet. Ma naħsibx li hija kwistjoni li tiġi referita lil din il-Kummissjoni. Taqbel jew le? Issa Konrad Mizzi u Bonnici. Inti taqbel Komplement tal-membri tal-Gvern. Inti taqbel għax li Qed qed ma nagħmlu jfissirx dak li wetna. Taqbel mal-Ministru Bonnici li ma jressaqx il-Farrugia Frendu quddiem il-Kummissjoni? Qatt ma tweġibni Ministru. Meta nsaqsek mistoqsija sempliċi. Ma wieġbekx. Se tweġibni f'di mela? Naqbel mal-Ministru. Min taqbel li tinkiser il-Kostituzzjoni? Jiena naqbel l-affarijiet għandhom isiru bis-serjetà kif qed jagħmel dan il-Gvern. Mela fi ħadtu l-każ li Ingrid Zammit. Daka derlu li kellu jagħmel il-Ministru għax ritu. Ħatressa allura quddiem il-Kummissjoni li tieħu d-deċiżjonijiet? Tieni ċans ħabibti. Jiena l-Ministru, jiena nieħu d-deċiżjonijiet u nerfa' r-responsabilità.